Waqt li l-erba' ġie ppubblikat studju xjentifiku f'rapport tal-organizzazzjoni Caritas dwar kemm jiswa basket ta' affarijiet essenzjali li familja f'pajjiżna teħtieġ biex tgħix ħajja diċenti, il-Partit Nazzjonalista u l-kelliem ewlieni tagħha Justin Schembri ma sabu l-ebda kompromess fuq dan. Il-partit ta' Bernard Grech uffiċjalment laqa rapport li jsir kull 4 snin u sejjaħlu wieħed importanti, tant li fuqu ibbaża s-soltu logħba partiġjana tiegħu. Min-naħa l-oħra, il-kelliem ewlieni Schembri ħareġ jgħid li r-riżultati fl-istudju tal-Caritas mhumiex reali. Fir-rapport li ppreżentat uffiċjalment lil Partit Nazzjonalista u anke ddiskutietu mal-Viċi Kap Nazzjonalista Alex Perċi-Kalaxxone u kelliema oħra tal-partit, il-Caritas innotat li bosta miżuri soċjali li ħall-Gvern fl-aħħar żmien għenu mhux ftit biex jilqgħu għar-realtà tal-għoli tal-ħajja. Jissemmew miżuri bħas sussidju fuq l-enerġija, il-mekkaniżmu addizzjonali tal-għoli tal-ħajja u trasport pubbliku b'xejn lil kulħadd fost oħrajn. F'istqarrija pubblika, il-Partit Nazzjonalista faħħar l-istudju tal-organizzazzjoni li taħdem ma' persuni vulnerabbli u użah fil-kritika lejn il-Gvern. Minkejja dan, f'kumment fuq il-midja soċjali, il-kelliem tal-Oppożizzjoni għall-Edukazzjoni u Snajja, Justin Schembri, ħareġ kompletament bil-kontra u attakka l-istudju li ddeskrivih bħala surreali u impossibbli. Din mhix l-ewwel darba li Schembri ħa linja differenti minn dik tal-partit tiegħu. Minkejja li l-kap tiegħu jiddandan li għandu pjan lest biex imexxi l-Malta l-qudiem, fi frar li għadda kien kixef li l-PN qatt m'għandux strateġija għall-edukazzjoni. F'dibattitu mal-Ministru għall-Edukazzjoni Clifton Grima, Schembri kien qal Il-viżjoni mhux lesta ġifieri tal-Partit Nazzjonalista l-Edukazzjoni. Il-viżjoni tagħna qiegħda tinbena bħal ma tinbena tiegħek. Alla ħares ukoll viżjoni lesta meta fadal 3 snin għall-elezzjoni.